Nilqakom għal din it-tieni taħdita ta' Michael Degwara dwar l-anqbut ta' tifsir l-insiġna, sensiela ta' 3 laqgħat ta' taħdidiet u diskussjonijiet magħhom illi fihom qed niddiskutu speċi l-metodu etnografiku. Nirringrazzja l-antropologu Michael Degwara li aċċetta l-istedina ta' dan il-proġett tad-Dipartiment tal-Malti illi għamel din it-taħdita u nittama, anzi m'għandix dubju illi ħatkun interessanti u ħatqanqal ħafna mistoqsijiet daqskemm anqlet l-ewwel sessjoni li fiha qisu firex l-argument ġenerali tiegħu llum ħajidħol ftit iżjed fit-tekniki speċi tad-dokumentazzjoni u tal-investigazzjoni etnografika. Probabbli użajt xi żewġ kelmiet skorretti. Ma fuq hekk naturalment inħallu f'idejn il-kobba imħabbla ta' Michael Degwara. Grazie. Għal min forsi ma kienx hawn darba l-oħra, it-titlu naqbut ta' tifsir li nsiġna huwa titlu li s-sellift jew sraqt mingħand Clifford Geertz. Forsi f'dawn it-taħdidiet qed nagħti naturalment hemm idea differenti fuq x'inhi l-etnografija, biss qed nagħti iktar dak li ġejt imħarreġ fih jiena u dak li jiena sibt utli fl-esperjenza tiegħi. L-idea tal-naqbut ta' tifsir li jinsiġna, Clifford Geertz jaħares in il-kultura bħala dawn laqbut ta' tifsir li aħna qegħdin maqbudin fihom, imma li jinsiġnihom aħna stess. U dit-taħdita ħajkun jisimha l-kaxxa tal-għodda. Taħdita l-oħra ħaresna jisu lejn id-dilemmi, il-problematika, l-istorja tal-etnografija. Illum ħarsu ftit lejn l-aspett prattiku. Madankollu xorta ħnibda b'xi problemi. Din hija parti minn narrattiva li għamilt għal dawn is-sessjonijiet. F'dal każ qed ngħidu l-etnografu wasal max-xatt iżda qatt irid isib triqtu għal labirint ta' tifsir u prattika soċjali li rispettivament min jekkux qiegħed in-naħa l-oħra tad-dinja jew f'daru stess jrid jara bajnejn ġodda, inħarsu lejn l-għodot li nistgħu nużaw biex inħarsu lejn laqbut ta' tifsir perspettiva differenti. U din hija l-ewwel problema li ħanibda biha. Każ ta' disgwit li dan kien wieħed mill-każijiet li kważi ħoloq gwerra ċivili fid-dinja tal-antropoloġija, jiġifieri kontroversja li baqgħet tissemma u għadha sa ċertu punt każ miftuħ. Forsi nerġa' naqleb għal dar ritratt li hemm fl-isfond, hawnhekk għandna l-antropologa Margaret Mead fil-riċerka tagħha waqt li qed tagħmel riċerka tagħha f'Samoa. Margaret Mead kienet waħda mill-antropologi li iktar ħadmu biex jippopolarizzaw l-antropoloġija. Jiġifieri din saħansitra kellha kolonna regolari f'magazine popolari, jiġifieri lilin mix-xogħol akademiku tagħha kienet ukoll tieħu ħsieb li tikteb b'mod li jkun aċċessibbli għan-nies u b'mod li ċertu idejat ta' antropoloġija jimorru lilin mid-dinja akademika. U fost l-oħrajn, wieħed mill-kodba li għalih baqgħet l-iktar famuża kien dal-ktieb Coming of Age in Samoa. Issa, xi ftit l-isfond teoretiku ta' kif żviluppat l-antropoloġija mill-etnoloġija rajnieh fit-taħdita l-oħra. Mingħajr ma nidħol f'ħafna dettall nafu li l-antropoloġija soċjali żviluppat anke fis-sfond fejn kienu qabel kien hemm ideat li kienu iktar etnoloġiċi fis-sens li iktar jippruvaw jiddefinixxu dawk li dak iż-żmien kienu jsejħu ir-razzezz tal-bniedem. Li speċjalment b'dak li ġara fit-tieni gwerra dinjija, speċjalment bin-Naziżmu u l-Faxxiżmu, rajna l-aspett ikraħ
ta' dak il-linja ta' ħsieb. Fil-fatt, il-missier dak li huwa meqjus bħala l-missier tal-antropoloġija Amerikana, Franz Boas, kien persuna minn familja ludija li mar l-Amerika propja biex bħala refuġġat minn naziżmu. U Franz Boas ħadem ħafna semmejna l-isforzi tiegħu f'dak li huwa l-antropoloġija ta' salvataġġ fejn kien qed jiddokumenta ħafna mill-prattiki ta' tribujiet Amerikani li kienu qed jisparixxu jew it-tribujiet infushom jew inkella l-prattiki tagħhom. Imma anka ħadem ħafna biex titkisser din l-idea ta' razza. Ma kienx hu biss, jiġifieri Claude Lévi-Strauss eventwalment kellu pereżempju parti attiva f'dik li saret il-pożizzjoni uffiċjali tal-UNESCO dwar il-konċett ta' razza li wara t-tieni gwerra dinjija l-UNESCO ħasset li kien hemm il-ħtieġa li tieħu pożizzjoni uffiċjali. Issa fl-isfond ta' dan kollu l-iskola tal-antropoloġija ta' Boas li fil-fatt Margaret Mead kienet waħda mill-istudenti tiegħu, kienet qed tenfasizza li dak li aħna nagħmlu, dik li hija l-kultura tagħna, dik li hija s-soċjetà tagħna, dak li aħna nwettqu fis-soċjetà, mhuwiex kif kien hemm ħafna teoriji qabel determinat b'mod bioloġiku. Din forsi fl-Ingliż drajna terminu the nature versus nurture debate. Jekk dak li nagħmlu kemm minnu huwa predeterminat pereżempju mill-ġenetika, mill-evoluzzjoni, mill-bioloġija tagħna u kemm minn dak li nagħmlu huwa frott tat-trobbija tagħna. U fl-isfond ta' dan kollu, l-antropoloġija boasiana kienet naturalment ixxaqleb iktar lejn l-argument li hija trobbija li toħloqna iktar milli il-bioloġija. Jew almenu li t-trobbija għandha influwenza qawwija ħafna finalment fuq aħna kif ngħixu nesperjenzaw ħajjitna. U Margaret Mead kienet marret Samoa li dak iż-żmien kienet kolonja Amerikana u għax kienet fil-fatt antropologa Amerikana, allura kien hemm anka forsi kien iktar faċli għaliha biex iżżur dal-post. U hemmhekk pruvat tfittex soluzzjoni għal jew anzi każ li b'xi mod juri li dak li fil-fatt aħna nagħmlu huwa ħafna marbut ma' trobbija tagħna. U speċjalment fiż-żgħażagħ ta' Samoa kellha ħafna konverzazzjonijiet ma' tfajliet minn hemm mid-diskorsati li kellha, mill-informazzjoni li tawha dawn it-tfajliet, ħareġ li s-soċjetà hemmhekk kellha iktar permessività f'dak li jidħol l-esperimentazzjoni sesswali. U kellha wkoll il-fatt li il-familji ġeneralment kienu jkunu familji estiżi, ma kienx hemm daqstant dik ir-rabta ta' persuna waħda ma' persuna waħda li nsibu ħafna fil-familji nukleari. Allura ċertu enfasi fuq l-ajra, pereżempju l-ajra fir-relazzjonijiet, ħasset li dik ma kienx preżenti f'dis-soċjetà. Naturalment, ikkontrastata wkoll mal-adolescenza kif hi tafa mill-ambitu Amerikan fejn l-adolescenza u anka forsi fl-esperjenza tagħna l-adolescenza għandha tendenza tkun żmien ta' angst fejn aħna nibdew nistaqsu s-sinifikat ta' ħajjitna, ħafna taqlib ta' emozzjonijiet, ħafna inċertezzi, ħafna stress. Allura l-argument ta' dal-ktieb kien li hemm ċertu modijiet ta' trobbija, hemm ċertu kulturi fejn l-adolescenza mhijiex xi ħaġa determinata b'mod bioloġiku li jkun dal-perjodu stressanti f'ħajjitna, imma li l-affarijiet jistgħu jkunu differenti. U nerġa' ngħid
kella ċertu wkoll appeal popolari Margaret Mead li ħafna mill-ideat f'dal-ktieb ukoll influenzaw ideat ta' kif wieħed għandu jrabbi tfal, ideat popolari ġifieri riżorsi li ma kinux intiżi għall-akademiċi imma għall-ġenituri li jixtaqu jkunu jafu iktar dwar kif jirabbu l-uliedhom. Il-ktieb fuq il-lemin huwa ktieb minn antropologu minn New Zealand jismu Derek Freeman li jismu Margaret Mead and Samoa, The Making and Unmaking of an Anthropological Myth. U hawnhekk Derek Freeman u jgħid li beda pala persuna li kien jisegwi x-xogħol ta' Margaret Mead kważi b'mod reliġjuż, imma meta mar Samoa u meta tkellem man-nies hemmhekk kien anka ngħata titlu importanti fis-soċjetà Samoana, jiġifieri titlu li essenzjalment huwa titlu mogħti lill-eredi tal-kap ta' tribù. U ngħata ħafna informazzjoni fejn hu ħass li dak li kienet qed tikteb Margaret Mead ma kienx qed jikkorrispondi ma dak li hu kien qed jisma' mingħand in-nies. Eventwalment meta darba iltaqa' ma' Margaret Mead l-Awstralja kien middera il-punt fejn hu ikkonfronta biss dan sar kollox b'mod verbali f'diskussjoni verbali. Il-ktieb ħareġ wara li mietet Margaret Mead. Eventwalment dal-ktieb qajjem naturalment kontroversja anke minħabba li l-ktieb ta' Margaret Mead kien ktieb stabilit fid-dixxilpina u waħda mill-ikbar assoċjazzjonijiet tal-antropoloġija fid-dinja wkoll għamlet stqarrija fuq dad-dibattitu fejn fl-istqarrija appoġġjat fil-verità l-pożizzjoni ta' Margaret Mead u mhux ta' Derek Freeman. Issa, Derek Freeman l-argument tiegħu kien li inti ma tistax il-verità tiddetermina b'vot, jiġifieri speċjalment meta fl-etnografija aħna nemmnu ħafna li trid tagħmel il-fieldwork, il-parteċipazzjoni osservatorja u tiġbor id-data b'mod rigorus. L-imnaħa qiegħda l-verità. Hemm ħafna argumenti, hemm min jgħid li x-xogħol ta' Freeman jinvalida x-xogħol ta' Margaret Mead. Minħabba li anka pereżempju waħda mill dawk li kienu tfajlit li kienet kelmet Margaret Mead fil-passat, meta intervista Freeman jidher li kienet mara ta' xi 80 sena, qaltilhom aħna t-tfajlit ta' Samoa għandna tendenza nikdbu hija parti mill-logħba tagħna, jiġifieri anzi noqorsu l-xulxin biex inkomplu nħeġġu l-xulxin li nkomplu mal-istorja li nkunu qed ngħidu. Din kienet qed tistaqsi ħafna mistoqsijiet u aħna ddeċidejna li ngħidu li nagħmlu ċajta u ngħidula dawn l-istejjer kollha. L-istorja mhix daqshekk sempliċi, jiġifieri sissa għadu m'hemmx konsensus li x-xogħol ta' Freeman jinvalida ta' Margaret Mead għal raġuni li mbagħad xorta hemm ħafna dubi. Freeman ħareġ ix-xogħol tiegħu biss wara li mietet Margaret Mead, jiġifieri hemm il-mistoqsija għal xiex ma ħarġux fi żmien fejn hi setgħet tirribatti l-argumenti tiegħu. Min jargumenta li Freeman kien selettiv fl-għażla ta' xażel li kritika f'Margaret Mead, kien selettiv forsi anka fl-evidenza tiegħu. Anka pereżempju dit-tfajla meta kienet mara li intervista Freeman meta kienet tfajla konoxxenti ta' Margaret Mead kellha rol soċjali li kien parti mir-rwol soċjali tagħha kien li tiqpa' xebba, jiġifieri naturalment dit-tfajla partikolari forsi kien ħajkollha perspettiva differenti anke meta kibret. Jiġifieri dan kien każ li lilna l-antropologi ħallina b'ħafna inċertezzi u s'issa għadu m'hemmx fil-verità konsensus fuqu. Għaliex bdejt b'dan il-każ?
xi ftit biex inħawdilkom moħħkom. Imma anka għax huwa każ li fil-fatt jħawat l-imħuħ ta' kull min jimiss miegħu. U forsi jħawat l-imħuħ mhux raġuni biss li għandek tnejn min-nies li kitbu aspetti differenti tas-soċjetà u li qed jimgħiru l-xulxin, imma forsi s-soċjetà tant hija xi ħaġa komplessa li t-tnejn li huma għandhom il-punti tagħhom. Jiġifieri wieħed irid japprezza wkoll li etnografija qed tipprova tissielet ma' xi ħaġa li l-komplessità tagħha bniedem waħdu diġà huwa kompless, is-soċjetà hija ħafna iktar komplessa. Jiġifieri l-etnografija qed tipprova tissielet ma' xi ħaġa li hija komplessa u tipprova tifhimha. Naturalment kull etnografija ħad tkun parzjali bil-mod tagħha. Kull etnografija ħajkollha il-punt ta' tluq teoretiku tagħha, kull etnografija ħajkollha xi ftit il-kulur ta' min wettaq l-etnografija tal-antropologu nnifsu jew innifisha. Kull etnografija ħajkollha wkoll il-kulur tal-persuni li ġew intervistati. Jiġifieri hija kontroversja fid-dinja tal-antropoloġija li tixed il-kumplessità tas-soċjetà u forsi l-iktar ħaġa li hemm konsensus fuqha huwa dik li s-soċjetà hija komplessa biżżejjed biex joħorġu perspettivi kompletament differenti u li kultant huwa diffiċli li wieħed jiddetermina fejn qiegħda l-verità. B'mod ġenerali fuq ir-riċerka, xi punti ġenerali li mhumiex limitati speċifikament għall-etnografija. X'inhi r-riċerka? Ir-riċerka hija karatterizzata minn ġbir sistematiku ta' data, minn interpretazzjoni sistematika ta' data u anċar li jiġi skopert xi ħaġa. Ir-riċerka tirrikjedi sensiela ta' għażliet bejn strateġiji differenti, jiġifieri inti ir-riċerka tant hemm modi ta' kif wieħed jagħmilha li fil-fatt l-etnografija hija biss waħda minn dawn il-modi li hemm numru infinit ta' modijiet ta' kif wieħed jista' jwettaq ir-riċerka. U m'hemm l-ebda mod wieħed li huwa l-aħjar mod ta' kif twettaq ir-riċerka. Ir-riċerkaturi għandhom għażla ta' metodi li jistgħu jużaw li minnhom l-etnografija kif għadd hija biss waħda. Strateġiji oħrajn jinkludu l-esperimenti li ġeneralment huma ovvjament il-mudell tal-esperiment huwa dak il-mudell li ġie minn mix-xjenza pożittivista. Fl-opinjoni tiegħi ma tantx huwa adekwat biex jispjega fenomeni soċjali għalkemm jintuża l-iktar pereżempju naf biex f'marketing research pereżempju biex wieħed jara xi prodott huwa in-nies huma propensi li jażlu. Is-sondaġġi fejn inti għandek numru ta' mistoqsijiet li inti ħadd tistaqsihom il-grupp ta' nies bl-istess mod. Il-case studies li fejn inti tieħu każijiet issa hawnhekk hawn link mal-etnografija. Action research li ħafna drabi tintuża f'ambitu ta' jew ta' xogħol jew ta' professjoni u l-istudju fl-arkivi. Issa l-istudju fl-arkivi fl-etnografija kien ftit limitat għal raġuni li ħafna mis-soċjetajiet li tradizzjonalment ħadmu magħhom l-antropologi ma tantx kellhom storja miktuba, anzi ħafna drabi fejn jkun hemm xi ħaġa miktuba anke hemmhekk wieħed irid ikun xettikux jew jkunu r-rakkonti ta' xi ħadd li vjaġġa f'dawk in-naħat, jew jkunu r-rakkonti ta' xi missjonarju li kollha ħajkun hemm mhux għax l-antropologi m'għandhomx il-preġudizzi tagħhom, imma naturalment wieħed irid jiffiltra dawn ir-rakkonti minkejja li jagħtu informazzjoni ħafna drabi importanti, wieħed irid jiffiltra il-preġudizzi li jista' jkun hemm. Tipi ta' riċerka b'mod ġenerali nistgħu naqsmuhom fi tlieta. Hemm ir-riċerka li hija esploratorja fejn nippruvaw nifhmu sitwazzjoni aħjar ġeneralment bħala fażi temporanja. Issa, din ħafna drabi tista' anke ssir b'mod riċerka jiġifieri tal-kodba u fil-fatt qabel ma wieħed jagħmel riċerka etnografika dejjem huwa tajjeb li wieħed jkun jaf xi ftit fuq dak li wieħed ħajstudja. Issa meta qed ngħidu jkun jaf xi ftit,
il-kelma area bl-Ingliż tista' tfisser żewġ affarijiet, tista' tfisser area l-area fiżika, bażikament. Jiġifieri jekk jiena ħanistudja soċjetà minn tali post, ħanara x'etnografiji jinkitbu fuq dak il-post jew x'riżorsi oħrajn hemm disponibbli fuq is-soċjetà ta' dak il-post. Imma hemm anke l-erja kunċettwali, jiġifieri jekk jiena qed nistudja aspett partikolari, pereżempju jien naf ir-relazzjonijiet familjari. Hemm branka sħiħa tal-antropoloġija li jisimha kinship studies, jiġifieri hemmhekk hemm letteratura li jiena nista' minkejja li ma tkunx fuq is-soċjetà partikolari li ħanistudja, xorta tista' tagħtini xi forma ta' fehim aħjar fuq is-soċjetà li ħankun qed nagħmel fieldwork dwarha. Hemm ir-riċerka deskrittiva fejn nippruvaw nagħtu rakkont preċiż kemm jista' jkun ta' sitwazzjoni, hawnhekk ovvjament huwa importantissimu l-ġbir ta' data b'mod rigorus u anke li wieħed jikkomunikah b'mod rigorus. Issa parti minnha din hija wkoll parti mill-fieldwork għalkemm dawn it-tliet kategoriji huma ġenerali mill-perspettiva tal-antropoloġija. Parti mill-fieldwork hu li wieħed irid jużhom field notes tajbin ħafna, jiġifieri ċertu affarijiet ħajjidhru iktar ċar wara li għaddi żmien, jiġifieri inti tista' wkoll tmur lura għan-notamenti tiegħek u tara ċertu dettalji li forsi dakinhar ma rajthomx importanti. Fil-fatt hemm dak il-kunċett li semmejna d-darba l-oħra tal-imponderabilja, dawk l-affarijiet li qas biss taħseb li għandek taħseb fuqhom. Imma li b'ċertu perspettivi ġodda li jiżviluppaw, ħatmur lura u tara li ċertu affarijiet fil-verità kienu importanti. U mbagħad hemm ukoll ir-riċerka esplikattiva fejn nippruvaw nagħtu spjegazzjoni teoretika tal-elementi li jinsabu f'sitwazzjoni. Issa, ir-riċerka esploratorja ġeneralment hija xi ħaġa normalment tara kif għadna ta' natura temporanja għax inti qed tesplora qabel ma fil-verità ħatibda tagħmel ir-riċerka propja. Ir-riċerka deskrittiva hija importanti ħafna, speċjalment fl-ambitu etnografiku, id-deskrizzjoni speċjalment ta' soċjetà li forsi aħna kont ngħid ta' soċjetà li forsi maħniex familjari magħha, ma anke s-soċjetà tagħna kultant ma nkunux familjari magħha. Jekk ħanarawha b'għajnejn ġodda, ħanarawha b'mod differenti. Jiġifieri id-deskrizzjoni hija importanti ħafna. Imma huwa importanti wkoll li wieħed jimxi wkoll għall-ispjegazzjoni. Issa ovvjament hemmhekk hemm kwistjoni ta' interpretazzjoni. Imma huwa importanti li wieħed jipprova jasal għal dawn l-ispjegazzjonijiet. U kultant anke fl-esperjenza tiegħi indunajt li anke dak li jgħidulek in-nies mhuwiex neċessarjament ħajatuk l-ispjegazzjoni huma, imma li meta tara l-kliem li qed jgħidu ħatara ċertu tifsir warajh. Waħda ir-riċerka li kont għamil tal-masters kienet fuq revival kulturali fl-Italja, kif semmejt id-darba l-oħra, fis-sewt tal-Italja, partikolarment f'parti mir-reġjun tal-Pulja, żona li jisimha Salento, li hija l-provinċja ta' Lecce u biċċiet mill-provinċja ta' Brindisi u ta' Taranto, fejn kien hemm revival ta' interess f'numru ta' tradizzjonijiet, speċjalment tradizzjonijiet li għandhom x'jaqsmu ma' mużika, sfin u ritwali ta' fejqan, għax kien hemm ritwali ta' fejqan li kienu jsiru permezz tal-mużika u sfin. Il-mużika u sfin kienet l-unika kura, kien hemm ukoll il-kuluri li kienu jintużaw żigarelli kuluriti biex persuna tipprova ssib il-kulur tal-brimba li minnha ngidmet. Issa, dil-marda li f'terminoloġija antropoloġika ngħidula culturally based illness, anzi, jiġifieri
marda li tinstab biss f'ambitu kulturali. Forsi xi ħaġa aktar familjari għalina hija meta xi ħadd jibati mill-effetti tal-għajn. Mhijiex xi ħaġa li ħassiba f'kull kultura, imma hija xi ħaġa li ħassiba f'kultura partikolari li forsi għandha dak it-twemmin. Il-kunċett ta' dil-marda kienet li persuna tingidem minn brimba. Il-brimba għandha personalità għaliha, ħafna drabi jkollha isem, ħafna drabi jkollha kulur abbinat magħha, u il-persuna tkun ingidmet f'punt partikolari, jiġifieri meta qed ngħid f'punt partikolari, jiġifieri l-episodju ta' meta ngidmet l-ewwel darba għax imbagħad kien hemm aspett ċikliku għalih, ħafna drabi kienet mument ta' kriżi fil-ħajja tal-persuna. Issa għal ħafna mis-sekli, jiġifieri dan fenomenu li l-ewwel referenzi għalih, l-ewwel referenzi xi ftit jew wisq ċari għalih, insibuhom fis-seklu 13, hemm min jgħid li jmur ħafna iktar lura, jiġifieri potenzjalment għal żminijiet klassiċi. Imma matul is-sekli dal-fenomenu ġie studjat l-iktar minn tobba li it-tobba x'kienu qed iħarsu? Kienu qed iħarsu lejn dil-brimba, jiġifieri kienu qed jaċċettawha purament bħala marda fiżika li għal xi raġuni stramba flok titfejjaq bil-ħxejjex jew bil-mediċini titfejjaq bil-mużika u sfin. Għamu anka matul is-sekli dibattiti tipo għalfejn l-istess brimba fis-Salento toħloq dawn l-effetti u pereżempju x'imkien ieħor ma toħloqhomx, pruvaw jisibu raġunijiet xjentifiċi, forsi naf għax hemm iktar sħana, allura sħana hija neċessarja biex jkun attiv il-velenu tal-brimba. Kien hemm persuni li kienu xettiċi minn dan kollu, pereżempju naf kien hemm tabib fis-seklu 18 li bħala esperiment qabad waħda minn dal-brimb għax qal speċjali din mhix velenuża li xjentifikament nafu li kien korrett, imma volontarjament ingidem minnha u speċjali bati bit-tarantiżmu. Jiġifieri id-diskors għal matul is-sekli kien diskors mediku. Ir-rivoluzzjoni fil-fejn tagħna ta' dan il-fenomenu kien meta studjaħ l-antropologu Ernesto De Martino li beda jħares lejh mill-aspett xjentifiku, jiġifieri l-ewwel ħaġa li ħares kienet lejn min qed jingidem. U li kieku vera hemm brimba involuta, probabbilment it-tendenza kienet li ngidmu iktar l-irġiel minħabba li kienu iktar attivi fix-xogħol agrikolu. Imma l-istatistika wriet li kienu jingidmu ħafna iktar in-nisa milli l-irġiel. Jiġifieri dik diġà bdiet tnaqqas is-saħħa ta' teorija li kien hemm brimba vera involuta. Jerġa' kien hemm ċertu aspetti għar-ritwal li ma kienux jaslu għal xi ħaġa li wieħed jista' jispjega bħala gidma ta' brimba fis-sens litterali. Pereżempju, il-fatt li wara li persuna tkun ingidmet l-ewwel darba terġa' tesperjenza dawn is-sintomi kollha f'data preċiża li hija 28 ta' Ġunju lejlet l-imnarja. Minħabba li l-Knisja biex tikkristjanizza dal-fenomenu rabtita mal-kult ta' San Pawl minħabba li ngidem minn Serb u San Pawl żviluppa dal-rwol interessanti fejn minn banda kien il-qaddis li jista' jipproteġi lit-tarantate u jista' jagħtihom il-fejqan u mill-banda l-oħra jista' jżomm il-fejqan milli jasal. Anzi, saħansitra jista' jibgħatilhom brimba biex jingidmu jekk b'xi mod kien hemm xi disgwit mal-qaddis. Jiġifieri dan huwa eżempju ċar ta' kif ir-rakkont li ħadd isma' mingħand in-nies li n-nies kienu jingidmu mill-brimb fil-verità hemm xi ħaġa ħafna iktar simbolika fih, allura ma jistax jittieħed b'mod superfiċjali. Anka pereżempju biżmien
dal-fenomenu naqas. Jiġifieri meta De Martino kien qed jistudja fl-1959 qal qed nara fenomenu li huwa fl-aħħar tiegħu. Fil-fatt De Martino minħabba li ħaresejn dal-fenomenu ġustament bħala fenomenu li kien marbut mad-tbatija għal sa ċertu punt tajjeb li qed naraw l-aħħar ta' dal-fenomenu, tajjeb li qed naraw jimut. Hija perspettiva li llum il-ġurnata biżinnija mill-ġdid għax in-nies qed jisibu f'din mużika llum il-ġurnata il-valur terapeutiku mingħajr m'għandhom bżonn jirreġgħu lura l-arloġġ għal kundizzjonijiet oppressivi li kien hemm fis-soċjetà qabel. Madankollu pereżempju jekk tistaqsi lin-nies speċjalment in-nies tal-kampanja għaliex illum il-ġurnata m'għadx hemm nies qed jingilmu minn dawn il-brimb, ir-risposta li ħajtuk hija waħda pragmatika ħafna. Hija għax illum għandna l-bexx, għandna l-pestiċidi u m'għadx għandna brimb. Madankollu anke dik l-istqarrija fiha ħafna xtomot għax ħafna drabi l-kliem li nużaw għandu ċertu kontest simboliku wkoll, jiġifieri il-bexx huwa xi ħaġa li daħal bil-progress industrijali partikolarment u fil-fatt waħda mir-raġunijiet għal xiex il-fenomenu miet kien il-progress xjentifiku industrijali biss il-bexx ukoll nafu li joħloq il-mart tiegħu stess. Jiġifieri dik l-istqarrija li jekk wieħed jieħodha superfiċjalment hija stqarrija letterali u forsi hija stqarrija ftit tad-daħ jiġifieri għax nafu li ma tiddeskrivix ir-realtà fiżika, imma hija stqarrija li fil-verità tiddeskrivi b'mod sofistikat ħafna ir-realtà soċjoloġika ta' warajha. Jiġifieri bekk hija importanti li mhux biss nieqfu fid-deskrizzjoni tal-affarijiet imma anke naraw x'qed jiġri wara l-kwinti u nippruvaw nispjegaw l-elementi li jinsabu f'sitwazzjoni, nippruvaw ninterpretaw ukoll. Nerġa' nistqar b'mod miftuħ li jiena x-xaqliba tiegħi hija lejn l-antropoloġija interpretattiva, jiġifieri anke li qed ngħid bħalissa mhuwiex xi ħaġa li ħajjgħid kull antropologu imma jirrifletti l-bixra interpretattiva tal-antropoloġija. Minn fejn naqbad nibda, kważi kull ktieb li hemm dwar research methods jgħidlek għandek tibda billi ssib il-mistoqsija li tixpruna r-riċerka, research question. Li sa ċertu punt hemm verità fiha u hawnhekk użajt eżempju minn Alice's Adventures in Wonderland ta' Lewis Carroll fejn tista' tgħidli jekk jogħġbok li triq għandi naqbad minn hawn, jiddependi ħafna minn fejn trid tasal qal il-qattus, ma tantx tagħmel differenza qalet Alice, mela ma tantx għandha tagħmellek differenza li triq taqbad qal il-qattus. U forsi jekk aħna nidħlu fir-riċerka mingħajr m'għandna mistoqsija jew mingħajr m'għandna xi bażi teoretika, jista' jkun hemm ċertu ammont ta' konfużjoni, jista' jkun hemm kwistjoni ta' ma nafux ħanqabdu nir-riċerka u speċjalment meta inti għandek riżorsi limitati, ħin limitat u fl-istess ħin ammont kbir ta' informazzjoni li tista' tiġbor minn madwarek. Sa ċertu punt l-antropoloġija klassika kienet xi ftit hekk, jiġifieri persuna kien jimur jistudja soċjetà u jipprova jaqatta ġeneralment jisu l-perjodu kanoniku huwa fieldwork ta' sena u jipprova jifhem kull aspett ta' dik is-soċjetà. Tradizzjonalment kienu jkunu dak li ngħidulhom small scale societies, jiġifieri li sa ċertu punt l-antropologu jista' b'xi mod ikun kellem jew iltaqa' jew b'xi mod sar jaf il-membri kollha ta' dik il-komunità. U minn hemm kienu joħorġu etnografiji fejn jkollok kapitlu fuq
l-ekonomija ta' dis-soċjetà, kapitlu ieħor fuq ir-reliġjon, kapitlu fuq il-sistema familjari, fuq il-kinship, kapitlu ieħor fuq il-politika, il-sistema politika, eċetera, eċetera. Jiġifieri inti ħafna etnografiji klassiċi, pereżempju in-Of the Newer ta' Evans Pritchard, jipprova jagħtik stampa sħiħa ta' di tribu. Issa ħafna drabi dawn l-etnografiji kienu jkunu tajbin immens biex inti tifhem dis-soċjetà partikolari. Mhux dejjem kienu jkunu tajbin biex inti tifhem dik is-soċjetà partikolari fil-kuntest iktar wiesa' tiegħu. Jiġifieri pereżempju Evans Pritchard innifsu ġie kritikat għax ma ħareġ l-aspett kolonjali, jiġifieri dan meta kien qed jikteb fuq tribu, kien qed jipprova jikteb fuq di tribu bħala xi ħaġa kontenuta, imma fil-verità kienet tribu li kienet qed tgħix f'artijiet li kienu koloniji Brittaniċi. Apparti minn hekk, speċjalment meta l-antropologi bdew jimirħu anke f'soċjetajiet li mhumiex small scale societies, allura aħna nistgħu anke nistudjaw komunitajiet jew komunitajiet li huma l-komunitajiet tagħna stess, jew forsi komunitajiet li huma parti mis-soċjetà li aħna nappartjenu għaliha. Tant hemm kobor li wieħed ma jistax jagħmel ma jistax jieħu neċessarjament dan l-approċċ fejn ħajprova jkopri kull aspett ta' dis-soċjetà. Allura hemm element li huwa importanti li wieħed jisib dik il-mistoqsija, dik il-research question. Madankollu fl-etnografija nagħtu ħafna importanza wkoll lis-serendipità. Irridu nkunu miftuħin għal dak li se nsibu. Din l-iktar li ħassejta kienet fl-ewwel fil-riċerka tad-degree li kont għamilt li kienet riċerka li saret fost irġiel li kienu homeless u li kienu f'istituzzjoni li tikkejteri għall-irġiel homeless. U jiena kienet oriġinarjament kelli interess nara dawn jiffurmaw xi forma ta' komunità bejniethom, jiġifieri kont qed infittex din l-idea ta' komunità li sinċerament ma tantx sibt minnha meta bdejt nagħmel ir-riċerka, imma sibt ħafna aktar affarijiet interessanti minnha. Jiġifieri s-serendipità hija dik il-ħaġa li inti issib xi ħaġa li ma kontx qed tfittex u fl-antropoloġija speċjalment meta inti qed taħdem ma' komunità li anke jekk hija komunità li hija familjari għalik ħatara bajnejn ġodda, trid tkun jrid ikollok dak il-ftuħ mentali li jekk tiġi xi ħaġa li hija interessanti u li forsi ma tidħolx neċessarjament fl-isfond teoretiku li inti bdejt minnu, jaf ikun il-mument fejn inti tagħmel pass lura u terġa' tirrevedi dak l-isfond teoretiku jew terġa' tirrevedi il-punt ta' interess li tlaqt minnu. Issa, apparti minn hekk, ir-riċerka fil-fatt hija dejjem ċiklika u f'kull pass tirrevedi l-pass ta' qabel, jiġifieri jekk inti bdejt u mbagħad tagħmel ir-riċerka u qed tara li trid tbiddel il-premessi tar-riċerka tiegħek, tmur lura. Xi ħaġa li hija ta' għajnuna kbira wkoll ovvjament u hija ta' neċessità hija r-riċerka letterarja, dik li bl-Ingliż insejħula literature review. U hija importanti għal diversi raġunijiet. Hija importanti għax tiġġenera u tirfina idea tar-riċerka, jiġifieri inti waqt li qed taqra qed tirfina l-ideat li għandek u toħloq idea ġodda. Qed taċċerta ruħek li riċerka li beħsibek tagħmel ma saritx għalkemm fl-etnografija kif rajna hemm lokal ħafna interpretazzjoni, tidentifika lakuni fir-riċerka eżistenti u tqiegħed l-istudju li qed tagħmel inti fil-letteratura u teorija eżistenti, jiġifieri ssib dak il-post fl-isfond teoretiku. Waħda fil-labirint, l-osservazzjoni parteċipatorja u l-informaturi. Mela, il-metodu etnografiku jaħdem ħafna fuq il-kunċett tal-osservazzjoni parteċipatorja, jiġifieri li inti meta qed tistudja soċjetà mhuwiex l-istess
proċess ta' meta inti qed tistudja pereżempju reazzjoni kimika, għax meta inti qed tistudja reazzjoni kimika, naturalment inti qed tnaqqas il-variables kollha possibbli li hemm, tisterilizza l-ħġieġ, tisterilizza l-ambjent biex jekk tagħmel l-esperiment inti u nagħmel l-esperiment jien u jagħmel l-esperiment xi ħadd ieħor 10 snin oħra, ir-riżultati għandhom ikunu l-istess. Is-soċjetà mhijiex hekk u l-bniedem mhuwiex hekk lanqas. Jiġifieri minkejja li kien hemm min prova jagħmel l-istudji soċjali u l-antropoloġija mill-lenti pożittivista hija limitata ħafna kif wieħed jista' jagħmilha fil-verità. U il-fatt intrinsiku li biex jiena nagħmel fieldwork jiena qiegħed hemm dik diġà hija parti mir-realtà li fil-verità qed nikteb fuqha, ma jekk qed nikteb fuq realtà fejn jiena bħala etnografu m'iniex preżenti, fil-verità qed inħalli parti sostanzjali minn dik ir-realtà barra qed nagħti illużjoni anzi ta' x'inhi dik ir-realtà. Apparti minn hekk, x'inhi l-idea tal-osservazzjoni parteċipatorja? L-idea tal-osservazzjoni parteċipatorja hija li inti mhux biss qed tosserva imma qed tipparteċipa għal żewġ raġunijiet. Waħda m'għandekx għażla, jekk qiegħed hemm qiegħed tipparteċipa, anke jekk m'inti qed tagħmel xejn qed b'xi mod tbiddel is-sitwazzjoni. Mill-banda l-oħra imma hemm ukoll il-fatt li meta inti qed tipparteċipa ma' soċjetà, inti qed titgħallem iktar dwarha. Meta inti qed tmur jien naf sija qed tmur festa jew qed tmur appuntament tal-isptar jekk il-persuna fdatek biżżejjed biex qaltlek ejja miegħi. Dik hija xi ħaġa li inti ħatatik iktar fejm, iktar informazzjoni, iktar tarif dwar x'qed jiġri quddiemek. Issa, l-etnografija għandha lan li tagħti rakkont ta' soċjetà u partikolarment rakkont ta' soċjetà idealment kif jarawha il-persuni li jiffurmaw parti minn dik is-soċjetà li biex inkunu ċari ma tillimitax l-aspett ta' interpretazzjoni imma li n-nies kif jħarsu lejn is-soċjetà tagħhom infushom trid hija parti essenzjali mill-etnografija. Inutli immorru aħna u sempliċement nagħtu l-opinjoni tagħna ta' x'qed jiġri. Huwa importanti ħafna li toħroġ ukoll il-persuni ta' dik is-soċjetà kif qed jaraw l-affarijiet. Issa biex naslu għal dan għall-antropologu huma importanti ħafna l-informaturi prinċipali. Issa l-kelma fil-fatt bl-Ingliż hija key informants li bejn informant u informer m'hemmx ħafna differenza, hija parti mill-baggage kolonjali li għandna fid-disċiplina, fil-fatt hemm anke dibattitu fuq dil-kelma ma qatt ma waslu għal xi forma ta' konsensus ta' x'kelma nistgħu nużaw. Madankollu meta wieħed jibda jagħmel il-fieldwork, ġeneralment tibda minn numru ristrett ta' persuni, ma tistax tasal li tkellem il-kulħadd f'daqqa. U huma dawk in-nies li ħajftħulek il-bibien għal kuntatti oħrajn. Din anke mill-lat prattiku jiġifieri anke u Malta minkejja li l-istampa li għażilt hija Margaret Mead ma' waħda mill-informaturi prinċipali tagħha li minn Samoa li kien jisimha Fa'amotu. Anka għaw Malta jienu pereżempju nagħmel riċerka relatata mal-belt, pereżempju, sibt li ħafna nies kienu iktar lesti li nintervistom jekk pereżempju mqar irrakkomandani xi ħabib tagħhom, jiġifieri jiena xi ħadd jkun qallhom isma' dan ħabib tiegħi qed jagħmel riċerka fuq il-belt, lest li tintervista. Dik diġà hemm ftit iktar fiduċja la darba hemm dak il-kuntatt. F'każijiet oħrajn
min ikunu l-key informants tiegħek hija għażla xi ftit suġġettiva, ġeneralment tinvolvi kwistjonijiet ta' lingwa, età, sess, gender, personalità u iktar, għax ħafna drabi hija il-proċess ta' kif inti bħala persuna taqbel ma' persuna oħra. Madankollu l-informaturi prinċipali jiftħu l-bib sabiex l-antropologu jista' jifhem aktar soċjetà minn ġewwa, jiġifieri anke l-fatt li inti żviluppajt rapport ta' fiduċja ma' persuna f'komunità jew fi grupp soċjali, ħatajnek tibni rapporti oħrajn ma' persuni oħra f'dik il-komunità. Biex inkun ċar, mhux neċessarjament kull relazzjoni li ħajkollok ma' komunità ħajkunu relazzjonijiet paċifiċi ta' fiduċja, eċetera. Għalkemm hija idea sabiħa, fil-verità il-konflitt ukoll jista' jagħti ħafna tarif. Meta inti tagħmel xi ħaġa u xi ħadd jiksrek għax għamil xi ħaġa ħażina fil-kuntest ta' dik is-soċjetà, ukoll ħajatik ħafna tarif għax hemmhekk b'dak l-iżball soċjali li għamilt inti qed tifhem ir-regola soċjali li inti ksirt. Qed nagħti eżempju jiġifieri. U hemm ukoll il-kunċett ta' snowball sampling, mentri l-idea ta' sampling ħafna drabi nisimgħuha iktar indorin nisimgħuha fil-kuntest ta' riċerka statistika, allura sampling jkun random sampling ġeneralment li suppost jkun rappreżentattiv tal-popolazzjoni li qed tfittex. F'ħafna każijiet ma jistax isir hekk. Jekk pereżempju inti qed tagħmel riċerka fuq użu ta' droga, pereżempju, jew riċerka fuq ċertu aspetti ta' saħħa jew fuq aspetti ta' sesswalità fejn forsi hemm ċertu skumdità fis-suġġett, mhux kulħadd ħajkun komdu jitkellem fuqu. Hemm ċertu forsi anka issues ta' min inti trid tintervista pereżempju fil-każ ta' droga jista' jkun hemm kwistjonijiet ta' liġi involuti li forsi jiena bħala persuna li nista' nagħtik l-informazzjoni imma irrid ukoll inkun protett li ma nidħolx fl-inkwiet għax qed nagħti l-informazzjoni għal riċerka. U hemmhekk jidħol il-kunċett ta' snowball sampling. Snowball sampling l-idea ta' ballun tal-borda li mbagħad dejjem jiġbor iktar u dejjem jikber huwa fil-fatt li inti issib l-ewwel kuntatt u dak ikun id-diffikultà tiegħek ħafna drabi, imma minn hemm mbagħad dak il-kuntatt jista' jqabdek ma' kuntatti oħrajn f'dik il-komunità. Fil-preżentazzjoni l-oħra ukoll kelli numru ta' slides bit-titlu Min jien u kienu introduzzjoni għalija nnifsi, imma għattilkom ukoll li l-mistoqsija hija mistoqsija li hija importanti għall-etnografu. U fil-fatt min jien hija mistoqsija li kull etnografu għandu jistaqsi. L-użu tal-etnografija, speċjalment dik ta' bixra interpretattiva, hija intrinsikament suġġettiva, iżda din tagħti lok għal riflessività bħala għodda ta' tarif u osservazzjoni. Mela, fl-istampa qed naraw il-Malinowski li semmejnih id-darba l-oħra. U li semmejna fuqu, llum ħantikom il-lat liħor tal-munita, naħa l-oħra tal-munita. Li semmejna fuqu dakinhar kienet li dan f'kuntest fejn kien hemm ideat razzisti b'mod komuni. Ideat li persuni li mhumiex mill-Ewropa jew mill-Punent huma slavaġ primittivi, għandhom probabbli qas għandhom kultura jew jekk għandhom hija kultura sempliċi ħafna. Malinowski inqabad fil-Gżejjer Trobriand minħabba l-gwerra u pratikament uża bħala l-opportunità ta' ħajtu u fl-etnografija tiegħu ħarġet xi ħaġa sabiħa ħafna li dan beda juri fil-verità dawn in-nies x'kultura rikka għandhom u li anka dawk il-kunċetti li forsi jidhru irrazzjonali aħna għandna l-ekwivalenti tagħhom fil-kultura tagħna, jew almenu
Malinowski kien qed jikteb għall-udjenza Ingliża u kien qed jgħid li l-istess, pereżempju l-istess valur simboliku li qed jingħataw il dawn il-brazzuletti magħmulin mill-artsel huwa l-istess valur simboliku jew huwa paragonabbli għal valur simboliku li xi ħadd Ingliż jagħti għall-kuruna tar-reġina li hija oġġett imma mhijiex oġġett li ħatoħolhom li ħajinbih jew ħajinxtara. Mbagħad faqqa skandlu wara mewtu fejn instabu id-djarji ta' Malinowski fejn dan kiteb b'mod dispreġġattiv fuq in-nies li qed jikteb dwarhom. U sa ċertu punt dik l-image li kienet inħolqot fil-bidu xi ftit jew wisq it-tapnet minkejja li Malinowski dawk id-djarji qatt ma kienu intiżi għal pubblikazzjoni, jiġifieri l-informazzjoni li wasal lill-pubbliku kienet dik l-informazzjoni li fil-verità kienet qed tagħti dinjità lil dawn in-nies. L-oħrajn kienu l-ħsibijiet privati tiegħu. Issa, ħafna mill-kontroversja naturalment kienet speċja kif minn tant nies Malinowski speċja kien qed juża dal-klim dispreġġattiv kellu ħareġ jisu id-del l-ikraħ ta' Malinowski f'dawn id-djarji. Issa apparti li forsi t-tagħlima hija jekk għandkom djarji araw li jinħarqu qabel ma tmutu. Lilin mill-kritika li kienet l-iktar kritika komuni ta' speċja kif dan qed jagħti dawn l-opinjonijiet, kien hemm kritika li forsi kienet iktar interessanti li kienet kritika li ħolqot antropologa Ingliża li fil-fatt għandha konnessjoni ma' Malta u ġieli ġiet tallem hawnhekk li hija Judith Oakley. L-artiklu fejn tagħmel dil kritika jismu The Self and Scientism. Scientism huwa dik l-idea li xjenza pożittivista tista' tispjega kollox jew tista' tagħtik il-verità assoluta. U f'dan l-artiklu l-kritika li toħol Oakley li fil-verità l-ar ħaġa li għamel Malinowski ma kienitx li kiteb dawn id-djarji jew li kiteb il-klim dispreġġattiv, imma li b'xi mod neħħa lilu nnifsu mill-etnografija tiegħu li dawk l-ideat b'xi mod ma użhomx biex jifhem iktar is-soċjetà. Huwa sa ċertu punt naturali li jekk wieħed jaqatta żmien estis f'kultura li hija differenti ħafna mill-kultura li inti trabbejt biha. Potenzjalment f'ambjent tropikali tkun propens għal ċertu mart ukoll li iż-żmien tiegħek hemmhekk ħajkun skomdu. Jiġifieri hemm ħafna skumditajiet li huma involuti f'dat tip ta' fieldwork huwa sa ċertu punt għalkemm forsi mhux biex niġġustifikah imma huwa naturali li wieħed jiżviluppa f'ċertu mumenti ċertu animożità. Imma l-kritika ta' Oakley kienet dik li l-opinjonijiet, ir-reazzjonijiet tiegħek bħala etnografu bħala bniedem, dawk l-esperjenzi, anke l-esperjenzi li forsi huma koroħ, huma wkoll parti mir-realtà li qed tistudja, huma wkoll parti minn dak li bihom ħadd tifhem iktar is-soċjetà partikolari li qed tistudja u b'mod iktar estiż il-bniedem għax finalment l-etnografija minkejja li hija forma ta' riċerka li hija bbażata fuq soċjetajiet partikolari, dak li Malinowski jgħidilna fuq it-Robri Enders ta' żmienu jerġa' li mhumiex it-Robri Enders li hemm illum, il-kultura ħajkun hemm żgur xi tibdiliet. Madankollu jgħidilna xi ħaġa dwar il-bniedem bħala l-bniedem, il-bniedem fis-sens ġenerali tal-bniedem. Għaldaqstant min jien fil-kuntest ta' etnografija hija mistoqsija importanti ħafna. X'inwieġeb jien, x'inhi l-formazzjoni tiegħi? Xi wieġbu n-nies li dwarhom qed nagħmel ir-riċerka? Darba oħra tgħidkom l-eżempju ta' meta kont qed nagħmel dik ir-riċerka f'din l-istituzzjoni li tieħu ħsieb irġiel homeless u kif huma li perċepewni minkejja li kont jiġifieri qed nispjega li qed nagħmel riċerka biss kultant il-figura tal-etnografu tant hija jew tal-antropologu tant hija xi ħaġa li maħniex imdorrina għaliha li ħafna nies
ma jifmuwix u jippruvaw joħolqu spjegazzjoni li tagħmel sens għalihom. U f'dak il-kuntest kien hemm żewġ spjegazzjonijiet, jew jien qiegħed hemm għax jiena parti mill-personal ta' din l-istituzzjoni, jew jien qiegħed hemm għax jiena wieħed mir-residenti. U fażi tar-riċerka tiegħi ġejt ikklassifikat bħala membru tal-istaff, fażi oħra ġejt ikklassifikat bħala resident, u mbagħad irġajt sirt membru tal-istaff. Ġifieri għaddejt mill-rit ta' passaġġ darbtejn. L-etnografija f'darek għax anka mill-ritratti li għażilt s'issa kienu f'soċjetajiet li forsi għalina huma soċjetajiet il-bogħod, soċjetajiet differenti minn tagħna. Madankollu l-etnografija tista' tagħmilha f'darek fis-sens is-soċjetà li inti tgħix fiha, letteralment tista' tkun f'darek fis-sens pereżempju riċerka interessanti ħafna li għamlet kollega tiegħi Rachel Xikluna kien dwar il-kċejjen. Jiġifieri letteralment dar ukoll tista' tkun post għall-etnografija. Għalkemm tradizzjonalment l-antropoloġija studjat kulturi oħrajn u oħrajn qegħdin nużawha għal kunċett li aħna nipperċepixxu kulturi bħala differenti minna. L-antropologi jistgħu jistudjaw il-komunitajiet tagħhom stess. Issa meta jiġri hekk ovvjament hemm il-vantaġġi hemm iktar fejn fil-fond, allura hemm inqas bżonn ta' familjarizzazzjoni, jiġifieri jekk inti qed tistudja soċjetà li inti tagħmel parti minnha inti stess, naturalment il-lingwa tafa, ir-regoli bażiċi ta' kif wieħed jiġi pruħu f'dik is-soċjetà tafhom, eċetera, eċetera. Li dan kollu trid titgħallmu mill-ġdid ħafna drabi jekk inti sejjer f'soċjetà li hija differenti ħafna minn tiegħek. Madankollu hemm ukoll riskju ikbar li inti ġġor miegħek preġudizzi minn tarif jew perċezzjoni li inti ksibt matul ħajtek. Jiġifieri meta inti ħadd tistudja s-soċjetà tiegħek stess, hemmhekk xorta trid tħaresha bajnejn ġodda. U apparti minn hekk, in-nies ta' madwarek kif se jifhmu l-irwol tiegħek bħala etnografu. Fl-eżempju li tajt fejn f'dik l-istituzzjoni jiena mort minn staff għal resident u lura għal staff, minkejja li ma kont la wieħed u laqas l-ieħor. Forsi is-sitwazzjoni ssir ftit iktar problematika meta inti pereżempju tistudja kuntest li inti parti minnu, għax f'dal-każ ma kienx kuntest li jiena kont parti minnu ħlief fl-ambitu ta' dik ir-riċerka. Imma jekk inti pereżempju tistudja tagħmel antropoloġija tal-kumpanija li taħdem fiha inti. Kif ħajnftiem l-irwol tiegħek? Kemm huwa limitat ir-rwol tiegħek bħala riċerkatur bir-rwol tiegħek bħala parti minn dik il-komunità jew parti minn dik l-organizzazzjoni. Huma mistoqsijiet li wieħed jrid jistaqsi hawnhekk il-istampa sparixxiet, imma l-mistoqsija naturalment kif ngħidu fil-Malti hija uħt-il-erf. U l-antropoloġija hija xjenza li hija dialoġika, tagħti ħafna importanza lid-dialogu u hemm ukoll importanti wkoll l-intervisti semi-strutturati. Sa l-intervisti jistgħu jkunu strutturati bħal meta jsir sondaġġ qed tistaqsi l-istess mistoqsija għal kulħadd. Ħilsa fejn inti persuna tħallih joħroġ persuna tħallija toħroġ bli triti, jew semi-strutturati. Issa xi ftit jew it-tlieta għandhom l-utilità tagħhom li hu ħieles ħafna drabi iktar jisir b'mod ta' serendipità, jiġifieri din ġrat li fir-riċerka tiegħi li kienet l-Italja li pereżempju ġieli kont niltaqa' ma' nies li iltqajt magħhom forsi għal 5 minuti, jiġifieri mhux il-każ klassiku tal-antropologu joħloq rapport ma' ċertu nies, imma li f'sentenza waħda jispjegawlek xi ħaġa b'mod tant skiet li dik is-sentenza tifforma parti mir-riċerka. Pereżempju, f'dak il-fenomenu tat-tarantizmu kien hemm ċentru minnhom, jiġifieri dawn in-nies f'dik il-festa ta' San Pietru San Pawl fejn kienu jħossu s-sintomi ta' din marda jerġgħu jiġu, kienu jmorru f'dil belt żgħira jisimha Galatina li tinstab isu fiċ-ċentru tas-Salento, tradizzjonalment hemm dil kappella żgħira
li tradizzjonalment hija dar fejn kien għex San Pawl fi triqtu lejn Ruma u hemm bir li nerġgħu ngħidu tradizzjonalment ġie mbierek minnu u kien parti mir-ritwal kienet li jxorbu mill-ilma ta' dal-bir biex jifiequ. U ħaġa kurjuża hi li t-tradizzjoni trid u l-istatistika tikkonferma li jekk inti minn Galatina ma tistax tingidem minn dil-Brimba. Dik oħra li ma tidħolx fl-ambitu bioloġiku tal-gdim tal-brimp, jiġifieri, mhux safina fin il-brimp ma jiddiskriminawx skont inti minn fejn inti. Madankollu huwa vera li fid-dokumentazzjoni kollha li hemm m'hemm ħadd minn dil-belt żgħira jiġifieri li hija mdawra minn żona fejn kien hemm dal-fenomenu qed jiġri, ma dil-belt żgħira m'hemm l-ebda dokumentazzjoni ta' persuna li safa vittma ta' l-marda li għandha bażi kulturali. U dik ħolqot ċertu perspettiva partikolari, speċjalment fi żmien fejn it-tarantiżmu u dak kollu li hemm miegħu il-kantus fin tradizzjonali għal ħafna żmien ġie meqjus bħala xi ħaġa retrogradu, jiġifieri bħala xi ħaġa li jmur kontra l-progress, bħala xi ħaġa li huwa kampanjol, bħala xi ħaġa li forsi l-iktar kanzunetta ħadd kantha mal-familja tiegħek imma mhux ħadd kantha quddiem in-nies għax ħajtqu bik. Mbagħad kien hemm żviluppi oħra fejn mbagħad bdew jisiru konċerti, ġifieri konċerti li llum il-ġurnata jiġbdu il-fuq minn 100,000 ruħ, jiġifieri kien hemm żvolta kompletament differenti. Imma meta mbagħad beda dar-revival, Galatina fil-fatt li minkejja li kienet ċentrali għal dal-fenomenu kollu, kienet waħda mill-aħħar bliet li qabdet ma dar-revival li fil-fatt il-kunċert beda jsir f'Galatina naħseb mal-10 edizzjoni ta' La Notte della Taranta li huwa dal-kunċert kbir. U meta qed nipprova nifhem x'ġara, persuna qalt li għax hawnhekk provajna nkunu il-kelma li użat bit-Taljan hija interessanti għax għandha l-istess sens li għandha bil-Malti. Hawnhekk provajna nkunu puliti, imma meta tkun pulit xorta tista' tmut bil-ġuħ. U dik is-sentenza minkejja li din mara ltqajt magħha 5 minuti, dik is-sentenza tant ġabret fiha ir-rakkont ta' dal-post li b'xi mod l-ewwel prova jisu jiddistakka ruħu miqpija tal-fenomenu biex jikun il-qudiem anke minħabba li dak li kont qed ngħid li xi ħadd minn hemm ma jistax ikun tarantat, jiġifieri l-fenomenu dejjem ġie esperjenzat bħala xi ħaġa estern. In-nies jiġu hawnhekk biex jifiequ, ma n-nies tal-post stess m'għandhomx għalfejn. Allura dejjem kien hemm dak is-sens li huwa xi ħaġa tal-oħrajn mhux tagħna. Fl-istess ħin damu da żmien kollu biex jirrealizzaw li dar-revival qed jiġib it-turisti, qed jiġib il-flus, u kif aħna dil-belt li speċa huwa ċentrali għal dal-fenomenu kollu domna daqshekk biex naqbdu. Jiġifieri hemm dik is-serendipità, hemm dak id-diskors ħieles li kultant jagħtik insight profond għal xi ħaġa. Madankollu l-intervisti semi-strutturati huma tajbin ħafna joħolqu kompromess bejn il-komparabilità tal-intervisti u fl-istess ħin tħalli l-bib miftuħa l-informazzjoni oħra importanti. Din pereżempju hija teknika li qed nuża r-riċerka li qed nagħmel għal Valletta 2018. Fejn biex jikolli minkejja li is-sample tiegħi mhu bl-ebda mod rappreżentattiv qed nuża numru limitat ta' case studies, bl-ebda mod ma nista' nippretendi li huwa ġeneralizzabbli. L-isfond huwa li wieħed jieħu iktar esperjenzi fil-fond, iktar tarif tan-nies x'qed jaħsbu b'mod iktar profond. Madankollu il-fatt li qed nużaw intervisti semi-strutturati jippermettilna li b'xi mod nistgħu nqabblu il-intervista ma' oħra għax b'xi mod qed nistaqsu l-istess mistoqsijiet minkejja li mhux neċessarjament qed nistaqsuhom bl-istess ordni,
kelli każijiet fejn jikolli fl-aħħar indur dawra l-lista biex nara x'ħallejna barra u kelli każijiet fejn f'nofsija mingħajr ma saqsejtu kważi xejn bniedem tani l-informazzjoni kollha jiġifieri wieġeb il-mistoqsijiet kollha li kelli fil-lista. Madankollu tħalli wkoll il-bib miftuħ għall-informazzjoni oħra importanti. Minħabba li fieldwork huwa dejjem xogħol fil-font, inti ma tistax ir-restrizzjoni ta' sondaġġ jew ta' kwestjonarju huwa li inti diġà minn qabel xi tkun ħsibt il-mistoqsijiet kollha li huma importanti. Jekk hemm xi ħaġa li inti ma ħsibtx fiha, mhix qiegħda hemm. Kelli każ ta' riċerka li kont qed ngħin kumpanija tagħmel sondaġġ li kien dwar persuni li ilhom ħafna bla xogħol fil-fatt li kienu tawna lista ta' nies li ilhom jirreġistraw għax-xogħol, kienu nataw mill-ITC u konna qed inkellmu l dawn in-nies jekk huma jixtiequ li nintervistawhom. Da sondaġġ kien pjuttost stret, jiġifieri mistoqsijiet kienu kollha hemm u inti tistaqsi u tikteb. Naf li kien hemm każ wieħed li da sondaġġ ma ġibitx ir-raġuni għal xiex il-persuna kienet ilha daqstant bla xogħol. Il-persuna fil-verità kienet persuna transgender. Biss minħabba li uffiċjalment kienet għadha meqjusa bħala raġel, kienu qed jibgħatu l-persuna biex tagħmel xogħlijiet li ma kinux adekwati għaliha. U dik turik il-mod ta' kif sondaġġ minkejja li jista' jagħtik ir-rappreżentazzjoni, minkejja li jista' jagħtik il-ġeneralizzabilità, jekk ħadd ma ħaseb f'dal punt dik l-informazzjoni jew intilfet jew almenu jista' jkun li sondaġġ ikollu wkoll biċċa biex jinkitbu kummenti oħrajn imma xorta ma kienx hemm komparabilità, jiġifieri kienet osservazzjoni forsi minn każ wieħed imma ma tistax tikkumpara ma' każijiet oħrajn. Mentri l-intervisti semi-strutturati minkejja li inti bir-riċerka esplorattiva li tkun għamilt tkun ifformulajt qisu l-affarijiet bażiċi li inti tixtieq tkun taf, dejjem tħalli l-bib miftuħ biex jekk ġietek biċċa informazzjoni oħra li hija importanti jew li hija interessanti, inti persuna jħossu liberu li jagħtihilek u inti il-metodu tiegħek jakkomoda dik l-informazzjoni. Issa, mistoqsija prattika ħafna, nirrekordja jew ma nirrekordjax. Naħseb speċjalment mill-aspett tagħkom ta' tradizzjoni orali naħseb hija xi ħaġa li tqum ħafna. U m'hemmx tweġiba sempliċi għal wieħed jekk għandux jirrekordja jew ma jirrekordjax. Kif għattilkom fl-ewwel darba l-ewwel toma ta' fieldwork li qatt kelli għamilt l-iżbal kardinali li kif iltqajt mal-ewwel persuna li kien lest li jagħtini ftit mill-ħin tiegħu xalt ir-recorder, jiġifieri, ovvjament saqsejtu u kollox imma meta inti tuża recording hemm ħafna vantaġġi naturalment. Hemm il-fatt li inti qed tirrekordja l-persuna x'qed tgħid bi kliema stess. Mentri meta inti qed tieħu notamenti dejjem hemm dak il-ftit ta' riskju li inti tkun selettiv jew li inti blaġla tagħmilha kważi fi kliemek iktar milli fi kliem il-persuna. Jiġifieri li rekordjar huwa għandu l-importanza tiegħu. Dar ritratt huwa etnomużikologu li jismu Alan Lomax, ukoll kien każ ta' serendipità. Alan Lomax kien persuna li fi żmien il-McCarthyism fl-Amerika kien issuspettat ta' simpatiji komunisti, allura biex jagħmel ħajtu ftit iktar faċli telaq mill-Amerika u beda jdur id-dinja jirrekordja tradizzjonijiet mużikali. Fost l-oħrajn anke mill-Amerika stess, forsi naħseb kulħadd jaf il-kanzunetta The House of the Rising Sun. Dik hija fil-fatt meħuda minn kanzunetta li kien iddokumenta Lomax li kieku ma ddokumentariex probabbli qasbis nafu biha. Fost l-oħrajn anke ħadem l-Italja, jiġifieri anke fiż-żona fejn ħdimt jiena fis-Salento u fil-Pulja b'mod ġenerali.
hemm ħafna mir-reġistrazzjonijiet li għamel Lomax flimkien ma' etnomużikologu lokali li kien jismu Diego Carpitella li mbagħad għamel anke x-xogħol tiegħu. Jiġifieri anke fl-ambitu tal-etnomużikoloġija huwa importanti ħafna ir-recording, jiġifieri bl-ebda mod min qed ngħid li ir-recording huwa xi ħaġa li huwa tabu. Madankollu huwa wkoll miftuħ għal perikli tiegħu. Issa l-perikli huma differenti ħafna. Kelli każ fejn kont qed nintervista meta kont qed nagħmel riċerka mal-homeless kien hemm persuna li naf li kellu ċertu familjarità mal-medja u kelli bżonn nagħmel biċċa mit-teżi u xtaqt li nagħmel intervista miegħu u stess approva jiġifieri minkejja li kienet anonima u kollox biex inkunu ċari. Imma kien għalli iva speċjal tista' tirrekordja u kien komdu biha. Madankollu ġara li naqra palma potenzjalment ġara il-Margaret Mead għax l-istejjer li ngħatajt kienu ħafna iktar ikkuluriti wara skoprejt għax hemm proċess ta' triangulation meta inti storja għalilek persuna mbagħad tisma' l-istess storja mill-perspettivi ta' nies differenti. Skoprejt li dan ir-recorder għalih kienet stedina biex kemm jista' jkun l-istorja tiegħu jagħtiha kulur. Kelli esperjenza oħra fil-każ tas-Salento minħabba li ma kontx qed minħabba li kien ħafna inqas suġġett kontroversjali u privat minn dak tal-homelessness. Kien hemm xi każijiet fejn użajt recording, naturalment fil-maġġoranza tal-każijiet bla darba l-persuna tkun dratni, jkun inħoloq ċertu rapport ta' fiduċja. Biss kien hemm ukoll każ fejn kien hemm persuna li kienet qed taħdem f'mużew lokali u għalt li ma importax jekk tirrekordjani speċjal din tatni rakkont partikolari li kellu l-verità tiegħu. Meta ntefa' r-recorder tatni rakkont ħafna iktar profond u kien hemm affarijiet ħafna iktar problematiċi li forsi ma ħassitix komda tiddiskuti waqt li qed tiġi recorded. Nerġa' ngħid minkejja li dan kien xi ħaġa anonimu għall-aħħar. Jiġifieri ir-recording huwa xi ħaġa li jista' jagħti ħafna vantaġġi, imma jrid jintuża baqal kbir. Idealment la darba jkun ġie żviluppat ċertu rapport ta' fiduċja, dejjem naturalment mill-lat etiku dejjem bil-kunsens tal-persuna u anka dejjem għandu jkun hemm l-għażla li r-recording jieqaf fi kwalunkwe ħin li tixtieq il-persuna. ċertu affarijiet bħal kant, mużika u hekk, naturalment ir-recording huwa xi ħaġa imprezzabbli. Jiġifieri bekk huwa wkoll importanti. Il-recordings li jagħmlu Lomax u Carpitella u etnomużikologi oħrajn ħallewlna wirt li fil-fatt fir-revival li studjajt ħafna mir-revival daru lejn dawn ir-riżorsi biex anka jiksbu s-sorsi għall-mużika tagħhom. U apparti minn hekk kien xprun ukoll biex dawn il-gruppi mużikali għamlu riċerka etnomużikoloġika tagħhom stess fejn kisbu materjal ġdid ukoll. Bħala parentesi wkoll l-arkivju ta' Lomax għadu kif ġie imqiegħed fuq l-internet b'mod ħieles ukoll, jiġifieri hija riżorsa imprezzabbli. U finalment Dawra Durella, l-etnografija mhix biss ġbir ta' data, iżda rakkont li jibda mit-teorija, jgħaddi għal fieldwork u jasal għall-irfinar ta' teorija. Hawnhekk nistellef ftit kliem minn T.S. Eliot u napplikom għall-etnografija billi ngħid li l-etnografija terġa' twassalna fil-post minn fejn bdejna.
biex nkunu nafuh mill-ġdid tal-ewwel darba. Nkunu bdejna mit-teorija, immorru għal fieldwork, għall istudju empiriku, u nħallu dak l-istudju empiriku jerġa' jwassalna teorija b'mod iktar raffinat. Sempliċement biex naqra autoironija fuq fejn jidħol kemm bħala antropologi kultant nistgħu ma nifhmux is-soċjetajiet li nkunu qed nistudjaw. Kollha m'għandix dubju tafu l-hype li kien hemm fuq li d-dinja ħadd tispiċċa fl-2012 minħabba l-kalendarju tal-Maja u forsi kienet sempliċement għax ma kienx hemm iktar spazju fil-kalendarju.